mhux waħdi, mhux l-eżekuttiv, però il-klabs kollha involuti fl-isport konna unanimi f'deċiżjonijiet illi l-interess, ix-xewqat u l-ħtiġijiet tal-individwi involuti jiġu onorati bl-aħjar mod possibbli. Bħalissa qegħdin jippreparaw biex jikkompetu fil- M'intkomx ħadd titilfuhom prattikament. La bħala players u lanqas bħala team. La players u laqas bħala tim maqud flimkien u nerġa' ngħid hawnhekk jippermettili nagħmilha pubblika illi kien hemm naħseb mument storiku fil-volleyball Malti l-unanimità ta' kull klabb illi fehem il-ħtieġa illi x-xewqat ta' dawn l-individwi jiġu onorati. Mhux soltu fil-volleyball, għax is-soltu fi żmien Branko Vlahovic pjuttost inkwiturari kien hemm deċiżjonijiet unanimi. Naħseb kulħadd il-ewwel apprezzament. Flimkien idu nwexxu l-qudiem l-isport. Fresh air fil-Malta Volleyball Association. Grazzi għalik u grazzi ovvjament tal-klabs kollha. Grazzi Jesmon Saliba, President tal-Malta Volleyball Association, grazzi wkoll il-Leonard Zammit Munro, coach ta' Swini Phoenix, grazzi wkoll il-David Caruana, coach ta' Flyers u l-Michael Magro, coach ta' Flair Derrick, grazzi tal-li kontu ma nawguralkom it-tliet klabs rispettivi li kolkom suċċess u tilħu tragwardi tagħkom għal dan l-istaġun. Se nkunu qegħdin insegwukom ukoll anke fl-aħbarijiet sportivi TVM Sports bir-riżultati li jkollkom anke f'dan il-programmi. Nisperaw ukoll li l-isport tal-volleyball li jiena nemmen li huwa popolari, forsi ma jingħatax attenzjoni daqshekk fil-medja, ma żgur li għandkom media men imexxi fit-tmu żgur li se tkunu iktar preżenti. Ħanifqu għal mument qasir ta' pubbliċità u mbagħad nitlu lura għalhekk ħanagħmlu break qasir għaliex wasal il-ħin sabiex infakkarkom qabel mmorru għal break li tistgħu tikkummentaw fuq il-paġna ta' Facebook TVM Sports, għamlunna like, għatu l-kummenti tagħkom, saqsu wkoll xi mistoqsijiet li personali u nkella lil mistednin tagħna, tistgħu wkoll terġgħu taraw fuq il-paġna ta' TVM Sport il-features li tipprepara kull ġimgħa Joanna Camilleri u tistgħu issegwu wkoll it-Twitter account ta' Television Malta u tistgħu wkoll tagħmlu wkoll follow fuq it-Twitter personali tiegħi illi nkun qiegħed pratikament kuljum jew ngħidu ħafna drabi nagħtikom aġġornamenti dwar ix-xena tal-isport lokali. Nifqu mill-volleyball l-aħħar parti dedikata għal kickboxing, però kif nitlu lura mill-break l-ewwel filmati mill-Istadium Nazzjonali f'Taq li nfakkarkom fit-8 live fuq dan l-istazzjon Peter Kossaj bil-previżjoni tal-logħba diretta Malta-Slovenja u fid-9:15 jibda l-kummentarju tal-logħba appuntu Malta-Slovenja llejla fuq TVM2 u wara fil-11 Rodni Vassallo bil-programm European Qualifiers għalhekk maratona ta' xandrit live qegħdin live ukoll f'dan il-programm il-lejla fuq TVM2 bqgħu magħna. Ħassoltu jgħataw biex ngħidilkom x'offerti għandna likom. Għandna offerti speċjali, kollox nofs prezz. Għandna kwantità kbira ta' diamonds, kwantità ta' ġojellerija deb 18 karat. Għandna ikoni, ħafna ikoni u anki ħafna frames li wkoll tajbin ħafna għal kull okkażjoni bħal Grizma, bħal graduation, għal mammudijiet. Għandna kwantità enormi. Aħna ma nagħmlux mirakli. Kull ma tnamlu nagħtu nofs prezz minn flok inbijaw wholesale lil ħwienet u jaqalgħu magħkom aħna qed ngħaddu dan il-qlieħ dirett lilkom. Sewwa smajtu lil Ġorġ jgħid għalhekk ejjew u gawdu minn dawn l-offerti favolużi mill-ħwienet kollha tagħna tal-Grem. Il-Belt, Raħal Ġdid u Birkirkara, miftuħin il-ġurnata kollha. Kwalifikazzjonijiet Ewropej tkompli l-avventura ta' tim nazzjonali Malti. Stadium Nazzjonali ta' Ali Malta kontra Slovenja fir-Rabaluba ta' Grupp F fit-triqa tazza ta' Dinja Russja 2018 live fuq TVM2 il-lejla fit-9:15. Kantikum Vitae Song of Life, oratorju dwar id-dar tal-Provvidenza b'testi mill-Bibja miġbura minn Monsignor Lawrence Gatt
u mużika ta' Surmast Herman Farrugia Franz, bis-sem tal-Koro Bel Canto, is-solisti u l-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Se jsir il-ħamis 17 ta' Novembru fis-7:30 filgħaxija fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Biljetti bl-ħlas permezz ta' email oratorio@dartalprovidenza.org jew 21462844 jew SMS fuq 99453555 u 79493923. Il-partiti mis-St. James Hospital Shield waslu fit-tmiemhom meta saru l-aħħar żewġ finali. Fil-finali tal-nisa labu gżir atleta kontra De Piro. Atleta u De Piro kienu ltaqgħu fit-tazza Indipendenza meta atleta kienu ħarġu rebbieħa 48-36, rebħa li bija kienu ħadu post fil-finali li wara kienu tilfu kontra Luxor. Atleta rebħu wkoll din il-finali ta' narħat li għadda 53-43 biex ix-Shield rebħu għall-ewwel darba wara li kellhom dera waħda biss sentejn ilu meta kienu tilfu kontra l-istess De Piro li min-naħa tagħhom naqsu illi jerbħu Shield għal-5 darba. Issa għall-lop li jmiss ser jibda l-kampjonat nazzjonali MSV Life tan-nisa bl-ewwel żewġ partiti. Nhar il-ħadd li ġej fi 11:15 filgħodu jibdew De Piro kontra Gżir Atleta. Eżatt, ripetizzjoni fil-finali illi għadna kif tkellimna fuqha. U darba oħra li kienu ltaqgħu kontra xulxin meta semmejna fit-tazza Indipendenza. Fit-3:15 wara l-ofsinhar tintlab it-tieni logħba bejn Starlights Naxxar u Champions Renjanti Cafe Moak Luxor. Dawn s'issa labu darba waħda biss kontra xulxin fit-tazza Indipendenza li spiċċat brebħa għal Luxor bl-iskor ta' 51-25 dejjem bil-ħin mnaqqas. Fil-finali tal-irġiel tal-ewwel diviżjoni hawnhekk labu Gżir Atleta kontra Florjana MCP Car Parks. Atleta rebħu kontra Florjana bl-iskor ta' 74-58. Dan l-istaġun iż-żewġ timijiet diġà affaċċaw lil xulxin 4 darbiet, bl-atleta joħorġu rebbieħa kull darba. Bdejna bit-tazza Indipendenza meta atleta rebħu fil-grupp A 58-55 u wara ltaqgħu fil-finali mirbuħa 59-45 minn atleta. F'din l-istess kompetizzjoni iż-żewġ timijiet għadhom kif labu logħba kontra xulxin ġimagħtejn ilu meta atleta rebħu b'distak ta' punt 85-84. Atleta huma t-tim li l-aktar rebħu dan l-unur ta' Shield 9 darbiet. Huma kienu bdew fl-1997 u wkoll is-sena ta' wara, rebħu fl-2001 u 2005, imbagħad rebħu għal 4 snin wara xulxin mill-2010 sa 2013 u issa rebħu għad 9 darba bl-aħħar żewġ okkażjonijiet jirbħu kontra l-Furjaniżi. Għall-lop li jmiss min-naħa tal-irġiel il-kompetizzjoni li jmiss hija il-BOV Knockout fejn għandhom isiru żewġ logħbiet tal-kwarti finali. Il-ħadd fis-sija ta' wara hemm il-logħba Gżir Atleta kontra Sinergi De Piro. Dawn iż-żewġ timijiet s'issa ltaqgħu f'żewġ semifinali tal-ewwel żewġ unuri. Fit-tazza Indipendenza atleta kienu rebħu 59-42 bil-ħin imnaqqas u fis-St. James Hospital Shield reġgħu kienu atleta li ħarġu rebbieħa 83-53. Niftakru li atleta s'issa rebħu 3 unuri illi saru dan l-istaġun, darbtejn kontra Florjana. Mela għadna b'xandara diretta fuq TVM2 program Sports Panorama 7:30 niqsin 6 minuti. Dal-waqt se nkunu għadin naraw filmati minn ġo dressing room tat-tim nazzjonali Malti minn ġewwa ta' qali jekk kif id-dressing room kienet iffilmjata ftit tal-minuti li ngħidu lek inqas minn sija ilu. Preparazzjoni għall-logħba Malta-Slovenja dressing room tat-tim nazzjonali Malti se nlabu kontra l-Slovenja, raba logħba minn dan il-grupp fejn se nkunu qegħdin insegwu logħba live mill-Istadium Nazzjonali f'Taqli fid-9:15, grupp F ta' kwalifikazzjoni, line-up uffiċjali tkun għad dispożizzjoni tagħna eżattament 5 minuti oħra kemm ovvjament għandna il-formazzjoni probabbli. Malta u Slovenja fil-passat iltaqgħu 4 darbiet
però skont il-press kit tal-FIFA iltaqgħu darbtejn, però aħna nikkoreġu l-website tal-FIFA u ngħidulhom ilabna wkoll darbtejn oħra mal-Slovenja f'dak li kien jissejjaħ ir-Rotmans Tournament, forsi ma kinux jafu dak iż-żmien li jeżisti dan it-tournament għalkemm fuq il-website tal-MFA uffiċjalment hemm 4 logħbiet, però l-FIFA fil-press kit tagħha għamlet referenza biss għal żewġ logħbiet li ntlabu fl-2002 u l-2003 labnilhom darbtejn oħra fis-sena 1994. Malta Slovenja 3-1, tlifna fl-2003, kien skorja Michael Mifsud fid-9 minuta, Michael Mifsud illum jekk jilab, fil-fatt se jkun il-kapten se jilab, nistgħu nikkonfermaw la hemm il-Gagliardetto bħalissa bil-Malti ma tistax tiġini l-kelma, Michael Mifsud bin-numru 9 kull flok ta' Michael Mifsud telek se jilab għalhekk illum hija ġurnata storika għal Michael Mifsud 11 ta' Novembru tas-sena 2016 jilħaq Michael Mifsud il-David Karabot. Nitilqu bil-filmati l-oħrajn li għandna tal-players Maltin jirfsu il-pitch ftit tal-minuti ilu hekk kif infetħu wkoll anki il-bibien għall-ispettaturi li se jkunu preżenti f'dan il-konfront il-lejla. Xott mill-isbaħ ukoll dak huwa Andrej Aġus li miss terf bideħ il-hybrid pitch Stadium Nazzjonali dan huwa filmati li rekordjajna pratikament kwarta ilu fejn il-players mal-wasla tagħhom daħlu wkoll fuq il-pitch qabel ma jitlu fid-dressing room u jbidlu tistgħu taraw hemmhekk il-players Maltin Ryan Kamenzuli fost l-oħrajn Bjorn Christensen anki il-player bil-faxxa ta' captain se tkun jidher jikkonfermaw grazzi wkoll anki konfermaw li Steve Pizzani hemmhekk il-faxxa ta' captain ħadd tkun għand Michael Mifsud konferma li se jkun qed jilgħab. Preferit tal-konfront se jkun Pavel Rakowski mill-Federazzjoni Pollakka, lek referi mill-Polonja. Mela nħallu l-filmati hawnhekk forsi nkomplu narawhom iktar tard għaliex issa wasal il-ħin kif wetkom fil-bidu tal-programm tkellmu dwar il-kickboxing, Noel Merċieqa, Isaac Ketkuti u Kita Zoppardi, 3 ħbieb personali wkoll. Noel ħanibda minnek, wasal avveniment ieħor Gladiators Fight Night se tkunu qegħdin torganizzaw attività oħra mis-sensiela ta' Gladiators Fight Night organizzati promozzjoni tagħkom, Gladiators Promotions, intkom Gladiators magħrufa l-kickboxing K1 anki daħħaltu l-Muay Thai fil-passatu anki il-boxing semmejt referi Pollak ħad tkun din kolkom exchange mal-Pollaki. Mela xemm ippjanatu kif għaddejn fl-aħħar jiem ta' preparazzjoni? Mela d-darba sija Gladiators inaqdna ma' boxing ma' promotion oħra Lords of the Ring. ħanamlu l-event fl-imkien. Practically ħajbda l-boxing l-ewwel u mbagħad ħammuru għal-kickboxing għal-K1. Kif qed inti stess ħanġibu 6 atleti minn Polonja lid-darba fuq K1 u ħanalqu l-event bil-main event Kita Zoppardi fuq l-istil tal-K1. Ġifieri l-Pollakki huma kollha K1 athletes. Eżattament hija. Fil-fattu kol għanna atleta tal-14 sena, Julian Manjon u kol, nsan semmiju taġivi Clayton Desira, Tejon Camilleri, mill-klab ta' The Art of Fighting, u kol Jezret Piscopo, u kif u kol Kita Zoppardi kif semmi, u Christopher Rotin u kol. Mela, Isaac, xem imħejju għalli xażiltu l-Polonja, atleti mill-Polonja, ovvjament, naf li tħobbu tamlu mix importanti fil-passa ġibtu Taljani u koll. Famus Azjatiku, Ġapponiż, ġifri. Polonja ġili ġibtu? Le, Polonja ġibna, għedin naraw għanna fil-Polakki nistanajt li Eastern Europe ħanajtek il-fighters tagħhom huma kollha taf ħanajdu hekk anke mill-kultura tagħhom li ġejjin minna. Ġifieri qegħdin nfittxu wkoll ħanajdu hekk li aħna dejjem nespandu dejjem nġibu pajjiżi differenti ġo Malta. Infatti anke għal wara din l-event ħanajdu hekk għas-sena d-dieħla ħanipprovaw anke nġibu għall-ewwel darba Russja u Malta wkoll darba oħra. Ġifieri bħal tara qegħdin dejjem nippruvaw inbidlu mhux nagħtu l-istess ħaġa l-ispettaturi u lill-fighters Maltin
dejjem l-istess pajjiżi biex ikollhom l-istess iktar esperjenza minn kulturi differenti. Għanna l-kit għad soppardi maħna u koll, pero qabel naħu kumment ta' kit, min għazlu il-fighter ta' kit? Fighter ta' kit jintazel l-event hija sanctioned minn WKN. Il-fights jiġu id-deċiżi mmeċċjati mill-president ta' WKN. Cabrera. Stefan Cabrera, ġifiri il-fights u jimmeċċjom. Jara l-fight records taħħom. Cabrera kemm il-darba ra l-kit, skur. Yes. Fl-azzjoni Anka ħanajdu għek nistaw naħseb najdu għaw kol il-lum. Kit jgħat ħanajdu għek fil-viċin biex jitla l-professional, għasna d-dihla, kalla jrit, u anka Cabrera għed anka jżidlu l-opponents il-sordi ħanajdu għek biex jittestjaħ qabel tiħ il-licenzja ta' professional. Kit bil-forsi tġiblek kickboxer sot li, l-għax inkella terbaħ faċilment. Kellek sentej tajbin ħafna, nazzardajt li anki mur l-ura għal 3 snin. L-aħħar 3 snin li kienu partikolari, dejjem tlajt inti għalina fil-medja bħala id-del ta' Daniel. Pero anki meta Daniel kien fl-qwat jew inti dejjem għamilt tħossax kontet terbaħ ċertu bouts partikolari, niftakar bout partikolari rajt kont ġilit l-Italja, rajt il-filmati video partikolari, meta kont għadek ma' Simon, kienet fight mill-Lisbaħ sal-axħar round. Kif qed tħossok fil-build-up personali għal-ġilieta bħallum ġimgħa? Semmejt il-Ċipriani, dik Noel kien qabbadni għal rematch, kickboxing, rġajna mornem morru l-ura xarej, trenjajna vera mess, biddilna l-game plan kollu, trenjajt id-doppju ta' li kon trenjajt għall-ewwel waħda miegħu, Ċipriani huwa ranked number 2 ġo l-Ewropa. L-ewwel darba kont tlift bil-punti. L-ewwel darba kont tlift bil-punti. U kienet vera ġlida kombattuta li jena vera tal-limt minna, pero dejjem xtaqt li nikkompeti nerġa' miegħu fint anke l-esperjenza. U trenjajt immens, tlajna hemmhekk il-ġlieda ġidro, pero ħadna penalty fl-ewwel round u fit-tieni round b'accidental spinning elbow u dik konna way u l-ġurija ta' wadru. Pero xort happy bir-riżultat. Nixtieq li forsi xi darba jiġu niġġieldu darba u Malta, x'darbtej jiġġiel it-tawej, però hija esperjenza sabiħa, tallimt ħafna minnha. Hemm promoter Isaac Katkuti ilu f'dal-business ilu jara fighters. Jiena nibqa' nemmen għalkemm sinċerament ma fittix fuq il-fighter avversarju tiegħek, però hekk hu meċċjat minn Cabrera hija għad ma jibsa. Il-bilda personali tiegħek issa bħala training. Fl-aħħar jiem kif ikun u kemm ilek tippjana għal din il-fight appuntu ta' issa 9 Novembru, ġija 18 Novembru. Li issa qegħdin nimxu għal livell professjonali, training irid ikun iktar frekwenti, fim dak it-tip nitrenja mit-tnejn sas-sibt kuljum. Bħal dejjem, però issa li qed nasal f'dal livell qed naħdem iktar. Illum ma tallifnilek xi. Illum sebt il-ħin biex nitrenja fil-ħodu. No, xi fisser li Kit atleta kickboxer Malta qed ovvjament filmati ta' diversi events tagħkom, diversi kickboxers, xi fisser dan l-istadju li inti tittajlek hux verament viċin, jekk a matter of months, jekk hux issue ta' snin jew ġimgħat illi Kit jagħmel il-pass u jidħol. Għandi nifhem, korreġinek se żbaljat illi once li jidħolu jiġi automatic rankjat mbagħad u jibda tila u nieżel skont il-fights u xejn. Eżatt, aħna practically. Dejjem qed nitkellmu fir-ranking ta' WKN, tal-World Kickboxing Network. L-istess passi li għamel Daniel Zara, ġifieri għal professional. Għawa qed naraw il-Kit fl-azzjoni. Kontra min deġlida Kit? Skużani nowlu Alessandro Fillinni. Alessandro Fillinni. Kienet were title fight dik. Ivan Owil? Ija, għal professjonali, ġifiri Cabrera stess, apparti li Malta liħija ħaġa liħob minn ħafna pajjiżi kollha, ġejhom nekk darba.
u bena lil Daniel tarġa. Ġifieri ma taħx atleti li għandhom record fights kbir, għal bat fil-futur beda jisibhom, ġifieri bħal meta nsemmu meta ġiet ma Torres kellu biss kellu fuq 150 ġlieda, ġifieri meta ġiet ma Hamilton l-Irlanda kellu fuq miġa, ma tellaw pass. U hija kien mhux bot, ġifieri tinsemmu ġimgħat hija vera kif qed tgħid pazjent li ħajaqle professjonali u jaqbad l-istess triq dana. Kif semmejna qabel ukoll fuq pajjiżi li ġibna ma ġibniex, kif taf inti wkoll ġibna anke barra mill-Ewropa, il-Ġappun, ġibna